Il-kumpanija tal-Gvern Interconnect Malta li hija responsabbli mill-iżvilupp tal-proġetti infrastrutturali ewlenin fil-qasam tal-enerġija ħabbret li lestiet proċess dettaljat ta' evalwazzjoni għal wieħed mill-kuntratti fit-twettiq tat-tieni interconnector bejn Malta u Sqallija. Il-kuntratt jaħseb għal provvista t-tħaffir u l-installazzjoni ta' 21 km ta' kejbil ta' voltaġġ għoli fi Sqallija li jibda mill-post fejn jidħol il-kejbil li jkun ġej minn taħt il-baħar f'Marina de Ragusa sal-istazzjon Fragusa minn fejn jitqabbad mal-Grid Ewropew tal-Enerġija. Il-kuntratt jaħseb ukoll għal kilometru u 800 metru ta' kejbil li se jitqiegħed bejn l-istazzjon fil-Matab u l-post fl-Allis fejn se jidħol il-kejbil li jkun ġej minn taħt il-baħar. Interconnect Malta rrakkomandat li dan il-kuntratt b'valur ta' 34 miljun u 200,000 euro jingħata lill-kumpanija Taljana Selt. Min barra l-kejbils taħt l-art il-proġett għandu żewġ aspetti oħra li għalihom qegħdin isiru żewġ sejħiet oħra l-offerti. Kuntratt ta' 185 miljun għal manifattura u l-installazzjoni tal-kejbil li jrid jitqiegħed taħt il-baħar u kuntratt ta' 12 miljun għal switchgear ta' 220 kV tagħmir ta' kontroll u sistemi ta' ttifi tan-nar. Interconnect Malta spjegat li dan il-proġett huwa parti minn strateġija USA biex Malta tejjeb is-sigurtà tal-enerġija billi t-tieni interconnector se jirdoppja l-konnessjoni elettrika ma' Sqallija. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli kkummentat fuq aspett ieħor tal-proġett li fi kliema se jgħin għal enerġija aktar nadifa u sostenibbli għaliex se jipprovdi l-kapaċità meħtieġa biex jiġu integrati aktar sorsi ta' enerġija li tiġġedded. Qalet li b'dan il-mod il-pajjiż inaqqas id-dipendenza fuq sorsi tradizzjonali u tinfetaħ it-triq għal proġetti ta' enerġija ġenerata mir-riħ il-barra mill-kosta flimkien mal-użu tal-batteriji fuq skala kbira mqabbdin mal-grid tal-elettriku.